Wara vjaġġ xejn faċli ta' 14-il xahar, 3 irġiel u 2 nisa li kienu mirkuba mill-vizzji ta' droga u l-alkoħol temmew b'suċċess l-itwal programm ta' riabilitazzjoni fil-pajjiż, offrut mill-Komunità Santa Marija, immexxija mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali. Il-kuraġġ u reżiljenza li jurew tul dawn l-aħħar xhur ġew iċċelebrati f'attività ta' gradwazzjoni li saret fil-Jum Dinji kontra l-abbuż u traffikar ta' droga, imdawra b'nies li mxew dan il-vjaġġ magħhom fosthom ħaddiema soċjali u l-familji tagħhom. Dawn il-5 persuni lestew programm terapeutiku ta' aktar minn sena maqsum fi 3 fażijiet li matulu jiġu mejjuna jirkupraw fiżikament, mentalment u emozjonalment sa ma jintegraw mill-ġdid fis-soċjetà. Id-direttur tal-operazzjonijiet tal-Aġenzija Setqa, Charles Sherry, spjega s-sinifikat ta' din iċ-ċerimonja. Illum hija ċelebrazzjoni importanti għal dawn il-5 residenti li gradwaw mill-programm tagħna ta' Santa Marija fih dan l-Aġenzija Setqa. Hija ċelebrazzjoni wkoll għal membri tal-familja tagħhom li sabu lura lill-familjari tagħhom billi nataw ħajja ġdida u ħajkunu jistgħu jgawdu minn barra. U hija ċelebrazzjoni wkoll għal ħaddiema u professjonisti kollha li jaħdmu fih dan Setqa sabiex dan kollu jkun possibbli u niksbu dawn ir-riżultati. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-President ta' Malta George Vella li rikonoxxa l-irwol bla preċedent tal-professjonisti li jaħdmu ma' dawn il-persuni tul dan il-vjaġġ xejn faċli. Il-vjaġġ mhux faċli, il-vjaġġ ikun fih ħafna problemi li jiġu affaċċati, u jekk dan nies ma jsibux dan nies professjonali kollha magħhom. Dak kollu li wieħed jeħtieġ biex jgħinuhom dawn żgur ma kinux jaslu fejn waslu llum. Matul iċ-ċerimonja twaħħlu diversi tokens ma' siġra fil-qalba tal-binja ta' Komunità Santa Marija. Is-siġra tirrappreżenta l-ħajja tal-komunità, bl-eru tagħha jmorru fil-fond u jagħtu l-ħajja lis-siġra biex tkun b'saħħitha, stabbli u tkun kapaċi tikkomunika mad-dinja ta' madwarha. Il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti kellu messaġġ għal dawk li b'kuraġġ u reżiljenza lestew il-programm. Ħarsu lura lejn it-triq li mxew biex waslu saw u llum huma ħilsa mid-droga u jħarsu l-qudiem lejn il-komplament tal-ħajja tagħhom fejn ta' kuljum iridu jibqgħu ħilsa mid-droga u vizzijiet oħrajn. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mis-settur soċjali f'pajjiżna Michael Falzon li bħal kelliema l-oħra appella lil gradwati biex dejjem iżommu f'moħħhom id-tbatija li għaddew minnha u jħalluha tixprunhom biex jilħqu l-għanijiet tagħhom.